Taf inti huwa xogħli, huwa fuq xi studjajt, eċetera. Imma ma rridx nagħti l-impressjoni lil xi ħadd illi ma jkunx hemm ġranet u ħafna ġranet li ma jkollix aptit. Ironikament, Karl, ġieli għax jiena nagħmel exercise filgħodu, l-inqas ħaġa li jkolli aptit huwa li mur nagħmel exercise għax ngħid ħanibqa' pereżempju fis-sodda għax għaddej minn fażi komplikata u aħjar neħles minn dil-biċċa nkwiet, whatever, milli noqgħod inbiddel, insuq u mur nagħmel exercise. Pero meta ngħid isma' naf illi aħjar nagħmlu, wara li nagħmlu mbagħad ngħid hekk eżatt kelli bżonn. Li niżvoga u nistrieħ. Imnalla għamiltu. Imnalla għamiltu. U għaliex imnalla għamiltu? Mhux għax hekk suppost għamilt, għax da bħalma jgħid bniedem pereżempju isma' jiena suppost imur għax-xogħol mela ħammur, mhijiex sempliċiment għax it-tikkjajt kaxxa ta' suppost nagħmel, għax din għandi l-libertà. Peress li kważi ħadd minna naħseb li qed nisimgħu anke dal-programm maħna atleti professjonali mhuwiex xogħolna illi nagħmlu l-exercise. Imma iktar u iktar mela itina sodisfazzjoni li imnalla għamiltu xorta għax kelli l-għażla kif bdejt tajjeb anke anti l-programm illum u għażilt li nagħmlu. U meta inti tagħżel li tagħmel xi ħaġa li taf li hija tajba lik, anke l-konfidenza fik innifsek, bl-Ingliż jgħidula self-confidence, ħadd itjieb. Għax jiena wet li l-innifsi illi ħanamilha u għamilta. Fil-maltemp, fis-sħana, għamilta għax naf li qed tgħinni f'ġismi, bil-mod kif inħossni miegħi nnifsi. U qed ngħinni anke mentalment l għattija mal-lum hija ħafna mentali, bħal xiex. Li qed niżvoga, flok ma niżvoga man-nies, jew ma xi ħadd. Li qed nistrieħ, illi literalment l-exercise ħajjejna biex jiena wara li żvogajt qisu tagħna dak it-tip ta' serħan. Illi jiena jekk Alla jrid dakinhar stess hemm ħafna iktar ċans imbagħad li norqod aħjar. Jekk ħanorqod aħjar ħanqum aħjar għada. Jekk jiena pereżempju ħataffettwa lil burdata għax ħafna min-nies anke din hija provata, dawk li drom endorphins, happy hormones jgħidulhom dawk Karl. Jekk jiena pereżempju dħalt irrabjat, hemm ċans kbir li ħriġt ħafna iktar ferħan. Mela di ħataffettwa mbagħad li x-xogħol li ħanagħmel, li nista' madwar, lil familjari, mela kultant oġġett wieħed ikollu ripple effect jgħidulu bl-Ingliż. Nagħmel oġġett wieħed illi jkollu impatt fuq ħafna affarijiet. U dak l-oġġett wieħed jista' jkun sempliċement kwarta, nofsija, 3 kwarti ta' exercise li tippreferi inti.